meta timted bil-lejl u tibda taħseb fuq il-ġurnata tiegħek. Lim tibta evalwazzjoni tagħmel tal-ġurnata tiegħek. Xi stajt tgħinejt il-ħaddieħor aħjar, xi stajt forsi żbaljajt ċertu affarijiet. Lim huma l-iktar żbalji li tagħmel b'mod rikorrenti? Naħtaf in-nies naħseb xi kultant. Taħtaf in-nies inti hija? Xi kultant iva meta nara l-messaġġ mhux qed jasel jew qed naħli l-ħin. Fi xi kultant speċjalment ma' tfal li nisbalja li nixtieqhom taf inti ċertu affarijiet minħabba. ċertu affarijiet nixtieqhom jagħmluhom aħjar, nafu li ħajjiżbaljaw ċertu affarijiet, nixtieqhom jagħmluhom b'mod iktar effiċjenti, minn naħa l-oħra nixtieqhom jagħmlu ċertu żbalji biex jitalmu minnhom. Dik waħda, tieni ħaġa taf inti ċertu meta jkolli ċertu konfidenza ma' ċertu ħbieb li ġieli jparlaw taf inti da ċiċċet ngħidulu, ġej jparlaw f'ċertu affarijiet joqgħod biex jgħidu storja. Jgħidu storja eżempju dak li jkun idum l-ksija jirrakkonta d-dettalji. Hemmhekk dak li jkun taqbiżli ngħidlu tipo. M'għandekx paċenzja għall-istejjer, ma tħobbhomx l-istejjer. Ħella ta' ħin. Skont l-istorja x'inhi tkun tajba. Taf Tista' titgħallem affarijiet, tista' teslet Jekk tkun tajba ċeta għandi ħin iva, mekki li l-ġurnata sħiħa speedjat, nipprova nagħmel il-ħaġa, naf li l-għada għandi speedjat oħra. U xi ħadd qed jaqla li fwidu biex jgħid li taf int kif mar jagħmel id-dwiefer u mar jagħmel ix-xahar. U dam 3 sigħat u x'ġaralu u d-dwiefer ma ġiex sew hemmhekk nitlef l-interess ta' biżli. U forsi ma dak li jkun inkun daqsxejn pastas arroganti li ngħid l-isma' taħli l-xin, żbajt. Sewa. Tfidik forsi minn nuqqas wieħed tiegħi. Ma huwa nuqqas fis-sensa xorta qisek qed tgħid li ma tantx għandi ħin għal dawn l-affarijiet. Nuqqas għax min jiena biex niġġudika għal dak li jkun taf inti kuntent dak. Ma forsi għandek tiġġudika l-ħin tiegħek kif tinvesti ukoll. Imma dak li jkun ġenwinament ferħan għax Marja minn xahar u dam 3 sigħat. Jimmin jien biex taf inti nfottilu l-gost dak li jkun għalija. Tixtieq li tkun naqra iktar empatiku u forsi naqra iktar akkoljenti għall-esperjenzi tan-nies li forsi anke ma jinteressawx. Jiġri dak huwa wieħed minn nuqqasijiet tiegħek. Iktar nixtieq forsi nirrexxa ċertu affarijiet li ċertu emozzjonijiet ċertu. Ma mbagħad ma tkunx awtentiku. Lejn nippreferi ta' l-isma di ma tinteressanix ta'. Jiena ftit hekk, ġifieri jiena nibdew nitkellmu, għandi ħafna interessi ġifieri bħalma tinduna nispera li bniedem kurjus għall-aħħar. Però mbagħad jekk hemm xi ħaġa li ma tinteressanix, pereżempju qed niftakar waqt podcast darba minnhom kelli l-Peppi u għall-isma li ħanaqra lek poeżija, l-isma poeżija ma toġobniex ta' jien. Biex ta' jiena vera open u onest. Naħseb dik hija preġu llum fil-verità naħseb f'soċjetà li iktar ma jmur iktar in-nies ishom jirrextaw, ishom għandhom hemm ċertu aspettattivi li s-soċjetà tirrikjedi minnek u tilab dik il-logħba, dik il-party. Naħseb li tkun autentiku jiena hija xi ħaġa li tappellali żgur li. Dik u min jirrepeti, hawn min l-istess nies jgħidu l-istess storja, rikkontaw l-istess ħaġa tismagħha darba. Dak it-tip ta' bniedem ta' fint niftakar l-affarijiet b'sal-inqas dettall għandi photographic memory. Għalija hija nojjuża dak li jkun jirrepeti l-ħaġa. Jien qed niftakar kollox eżatt u jerġa' jirrepetiha u jerġa' u laqas biss ftakar li qed jgħidha. Ma dak forsi l-karattru tiegħi daqsxejn antipatija fih ħatmu perfett. Le, sintendi ħatmu perfett, pero naħseb mhumiex dnubijiet ta' barra minn hawn jiena, daw. Naqqasijiet li forsi taf inti. Mela tlaqna.